tal-quddiesa tal-lejla huwa Dom Mikjel Xwiereb. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti f'din il-laqgħa tagħna mal-mulej f'dan it-tielet ħadd tas-sena, il-liturġija llum ġibilna qudiemna il-kelma tal-Alla. Kien il-Papa Franġisku stess illi xtaq li dan it-tielet ħadd ta' matul is-sena ikun iddedikat lill-kelma tal-Alla. Ejjew min-naħa tagħna nkunu lesti sabiex il-ħajja tagħna ta' kuljum il-kelma tal-Alla għalina tkun kollox. Ħalli nimxu fuqha mhux biss imma wkoll permezz tal-kmandamenti, permezz tas-sagramenti aħna nirċievu dak li hu sabiħ fil-qalb tagħna, dak li jagħmlilna kuraġġ li mhijiex ħlief il-kelma tal-Alla nfisha. Ejjew għalhekk nagħmlu nħossu li aħna midinbin, aħna dgħajfin, ġejna hawnhekk f'dan it-tempju qegħdin fil-preżenza tal-Alla. U fejn hemm Alla hemm kollox. Ejjew aħna nitolbuh jaħfrilna u jkollu ħniena minn ħtijietna. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju b'suffraġġju tal-benefatturi ta' dan is-santwarju. Narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Infaħru lis-Sinjur Alla. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet, paċi fil-art il-bnedmin. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, u nroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben u waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddiż, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe, il-belt il-kbira u xandrila li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira l-aħħar
trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandaru jgħid 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu falla, nedew sawma u libsu l-xkejjer mill-kbir saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. U Alla ra ġabdilu mid-den il qal li kien se jagħmlilhom u m'għamlux. Il-kelma tal-mulej. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien triqatek mulej għarrafni. Triqatek mulej għarrafni. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax jien tallat is-salvazzjoni tiegħi ngħidu flimkien triqatek mulej għarrafni. Ftakar fil-ħnina u t-tjiba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tjiba tiegħek ngħidu flimkien triqatek mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu ngħidu flimkien triqatek mulej għarrafni. Tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien qasir. Ħajkunu mela dawk li għandhom barra bħalli kieku ma għandhomx. Dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku ma għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduhiex. Għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Jekk jogħġobkom il-qmu bil-wifqa. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna tal-Alla waslet. Indmu u emmnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej minn xatt il-baħar tal-Galilija, Ġesu lemmaħ lil xmum u l-ħoħindri qegħdin ikalaw xbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: Ejjew warajja u nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor, ra lil ġadbu ta' Zebedew u lil ħoħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek u minnu fih sejħilhom. Huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Din hija l-kelma tal-mulej. Mela maħbubin ħuti fit-30 ta' Settembru ta' sentejn ilu il-Papa Franġisku xtaq
illi it-tielet ħadd tal-Avvent, skużawni, it-tielet ħadd matul is-sena ikun kollu kemm hu iddedikat lill-kelma ta' Alla. Kif smajna fl-ewwel qari, il-profeta Ġona Alla jibatu biex imur jippretka u jwassal il-bxara it-tajba, il-kelma tal-Alla. U tant kienet qawwija din il-kelma li qal il-poplu ta' Ninive li kien qiegħed jidneb bl-ikraħ, il-kelma li ħarġet minn fomm il-profeta Ġona li ma kienx minn tiegħu imma kien Alla li batu biex jikkonverti n-nies ta' din il-belt. U l-kelma tal-Alla tant kienet qawwija ħarġet minn fomm Ġona illi n-nies ta' Ninive ġimbu biex ngħidu hekk. Nidmu mid-dnubiet tagħhom. Eżies, il-qari tal-Vanġelu llum jagħtina biex ngħidu hekk jew aħjar huwa ferm adattat għal dan il-jum li qed niċċelebraw jum il-kelma tal-Alla. L-qari tal-Vanġelu jibda biex jgħidilna il-mument li fih Kristu wara 30 sena ħareġ biex it-3 snin ta' wara ixandar, ifejjaq u biex ngħidu hekk iwassal il-kelma tal-Alla biex tratta bil-qlub ta' bosta nies li kienu jgħixu fid-dnub. Is-slogan li Kristu uża lin-nies għalilhom dan il-vers. Indmu u emmnu fil-kelma tal-Alla. Fuq din il-bxara illum sejrin nirriflettu u ħanamlu l-ewwel mistoqsija. Għaliex il-Vanġelu Kristu sejjaħlu il-bxara tajba? Infatti hemm bosta raġunijiet u se insemmu ftit minnhom. L-aktar li jidħol San Pawl fejn jgħid li il-Vanġelu huwa l-bxara ta' Ġesu, huwa bxara ta' verità, jew aħjar il-Vanġelu huwa verità, mhux opinjoni, mhuwiex opinjoni. Huwa Kristu nnifsu li minn fommu toħroġ il-kelma tal-Alla biex lill-bnedmin li ma jridux joqogħdu għall-kelma tal-Alla Ġesu jagħmel kull ma jista' biex il-kelma tal-Alla tidħol fil-qalb tal-bniedem li jkun jowm fid-dnubietu, fil-ħżuna tiegħu, fil-ħażen tiegħu innifsu. U San Pawl jagħmililna ċara, anzi l-ewwel qabel kollox lin-nies tal-Galazja jgħidilhom dawn il-kelmiet. Il-Vanġelu huwa l-bxara tas-salvazzjoni. Hekk isejjaħlu iva San Pawl. Bxara ta' salvazzjoni. Anke lin-nies ta' Efesu. Għax min jemmen fil-kelma tiegħu isalva. U iktar tard jgħidilna il-kelma tal-Alla, il-Vanġelu huwa l-bxara tajba tal-imħabba tal-Alla. Jurina l-imħabba ħanina tal-Missier. Hija l-bxara tajba ta' Kristu nnifsu. Kif tenna
għal darbohra San Pawl, aħna ma nxandrux li nfusna, iżda lil Ġesu Kristu li hu l-mulej. Fatti San Ġorġ Preka kellu mħabba kbira lejn l-Iskrittura, lejn il-kelma talla, tant li jsejħilha leħen il-maħbub. Din hija l-kelma talla. Leħen talla fil-qalb tal-bniedem jidħol biex bil-kelma tiegħu jinfet il-qalb ta' dak li jkun u jaraf tassew li jikkonverti. It-tieni mistoqsija hija din. Il-Vanġelu għadu attwali, relevanti, ġifieri għadu importanti għal żmienna. Eżistijej. Il-Vanġelu huwa mera. Infatti San Ġakbu jgħid li il-Vanġelu jikxiflek xem fil-ħsieb ta' qalbek. Jikxiflek il-ħsibijiet u dak kollu li jkun għaddej minn moħħok. Min-naħa tiegħu il-Vanġelu jikxef x'int. It-tieni, il-Vanġelu huwa l-boxla. Dik il-boxla biex ngħidu hekk illi tigwida il-bastiment. Il-vapur bla boxla ma jafx fejn ikun sejjer. Allura x'jiġrilu? Jintilef u ma jidħolx fil-port mixtieq. U x'hekk biss. Imma l-Vanġelu jekk mhux qiegħed fil-qalb tal-bniedem, il-bniedem ukoll jista' jintilef. Bħalma l-bastiment jintilef mingħajr il-boxla, jien u int nistgħu wkoll nintilfu. Xi tfisser? Nħallu fil-ġenb il-kelma ta' ma nurux iktar interess, ma ngħixujiex, ma nagħtux xhieda ta' dak li nemmnu. Eżistijej, il-Vanġelu mhux sempliċement ktieb kwalunkwe biex taqrah jew biex tisimgħu biss, imma ktieb l-aktar biex tgħix dak li hemm fil-Vanġelu. U għalhekk il-Vanġelu jibqa' jotta għal kull żmien. Jgħaddu kemm jgħaddu snin, l-Iskrittura tibqa' dejjem żagħżugħa. It-tielet u l-aħħar mistoqsija li se nagħmlu. Biex nemmnu biżżejjed nisimgħu il-kelma tal-Alla jew irridu ngħixuha. Eżistijej mhux nisimgħu biss il-kelma tal-Alla, imma il-kelma tal-Alla hija iktar minn hekk. Fatti Kristu jgħidilna mhux biżżejjed nisimgħu l-aħbar it-tajba, iżda jeħtieġ li tpoġġuha fil-prattika u tgħixuha. Din hija x-xewqa ta' Kristu. Kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qed ngħid jien, Ġesu jissokta jgħid, ikun qisu dak il-bniedem li bena d-daru fuq il-blat. Hawnhekk nistgħu nitkellmu ħafna dwar il-familja. Il-familja permezz tal-kelma tal-Alla jekk iżomma, jekk tgħixha il-kelma tal-Alla il-familja żomm sħiħ. U infatti jgħidilna li dak il-bniedem iblaħ huwa dak li jibni daru fuq ir-ramel.
ħajtu mhix fis-sod, ħajtu tiġġarraf u l-qerda tkun verament fil-qrib. Għalhekk San Ġagbu jagħtina twissija jgħidilna dawn il-kelmiet: kunu mela dawk li tagħmlu l-kelma u mhux tisimgħuha biss imma wkoll tgħixuha. Ejjew għalhekk eżis ħuti, aħna lkoll fl-aħħar mill-aħħar il-Vanġelu għalina għandu jkun dik il-boxla li twassalna għand il-missier. ħafna drabi dawk li jitilfu l-fidi, dawk li ma jurux iktar interess, x'ikun ġejja għalihom? Tkun ġejja l-qerda għalihom. Min jitlef il-kelma talla fil-ħajja jitlef lilu nnifsu. Ejjew nkunu xieda tal-kelma talla billi mhux nisimgħuha biss imma wkoll nipprattikawha u nkunu xieda li verament aħna nemmnu ta' veru, għax mhux kulħadd jemmen ta' veru, għaw min jemmen biċ-ċajt. Kristu llum qed jurina jekk inti trid tkun missier ta' veru, om ta' veru, żagħżugħ ta' vera, żomm il-kelma talla u l-kelma talla twasslek fejn tixtieq. Ejjew nitolbu għal dawk illi tilfu l-iskop fil-ħajja tagħhom għax Alla m'għadux fil-qalb tagħhom. Ejjew nitolbu għal dawn għax dawn huma n-naċ ħafna drabi li jkunu mitlufa u Kristu permezz tagħna irid jiġbidhom lejh. U niġbdu lill-bniedem midneb, lill-bniedem li qed jgħix kif iridu, billi lill-bniedem midneb nuruh tassew il-kelma talla kemm hija ħelwa, kemm hija tajba, kemm tħalli frott il-kelma talla. U nitolbu għal dawk kollha illi verament jisemgħu għall-kelma talla, però mhux jgħixuha. Ejjew aħna wkoll ngħixu dak li nemnu. U jekk ngħixu dak li nemnu, il-Knisja tkun iktar sabiħa. Il-Knisja tifjorixxi aktar vokazzjonijiet. Ejjew nitolbu għal dan kollu. Issa il-koll bil-wifqa nistqarru il-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl. Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missieru li bih sar kollox. Mismewiet għalina għal-bnedmin għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuħa għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, f'tielet jum minn bejn niwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejdin. Is-salva tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum hekk juweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U nitkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis Ġesu daħal fl-istorja tal-bnedmin u beda għalina żmien ta' grazzja. Nitolbu biex nilqgħu is-saltna talla billi nindmu u nemnu fil-bxara tajba aħna u intennu
ħatiġi fostna mulej is-saltna tiegħek. ħatiġi fostna mulej. Għal dawk kollha li jemmnu fi Kristu biex jilqgħu il-messaġġ tiegħek ta' salvazzjoni isiru dawla għal bnedmin billi jgħixu fl-għaqda bejniethom nitolbu ħatiġi fostna mulej. Għal bniedem tal-lum li jibna ħajtu fuq dak li jaqbel issa biex jifhem li s-sura ta' dinja għad trid tgħaddi nitolbu. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet bħal ħajja saċerdotali, reliġjuża u anki missjonarja. Nitolbuk mulej biex iż-żgħażagħ jibqgħu miftuħin għas-sejħa ta' bidla radikali ta' ħajja favur Kristu. Nitolbu. Għalina biex waqt li ngħixu ħajja onesta bħala ċittadini nieħdu ħsieb il-valuri spiritwali tal-ħajja nisranija. Nitolbu. O Alla missierna, fibnek Ġesu inti tajtna l-milja tal-kelma u l-grazzja tiegħek, għamil li nagħtu widen għal messaġġ urġenti li nikkonvertu lejk u li ninataw bruħna kollha għall-Evanġelju sabiex il-ħajja tagħna tkun xieda għal kulħadd tal-uniku feddej tagħna Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Għax fi tjubitek tajna l-ħobs li għedin nofrulek, nattalaw tuxol l-bjena li minnu siranina l-ħobs tal-ħajja, imbirek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Elqa' bislim mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad qaddis u għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej, Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien nroddulek ħajr. Għaliex int bibnek l-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li ħlejja kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk, il-qaddisin tiegħek iberkuk għal-inija, u aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek
infaħruk ferħana u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxieb li tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċi, reġa rat il-ħajr tal-id-dixxieb li tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċakuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp ir-raġel tagħha, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien ma l-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minoħa tiegħha għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u laqda li inti trid fija li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Il-ġisem fil-kien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu li tolbok li din qalbina. Bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħina tiegħek tkun għalija l-ħarsen li fejqan ta' ruħi u ta' ġismi.
Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda ruħi tkun infej. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Qarbina ta' xewqa, Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ningħaqad miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
bil-wifqa fl-imkien inselmu l-Trinità Qaddisa billi ngħidu għal 3 darbiet fl-imkien Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna tapinu, omtana l-Malti, għawna Madonna tapinu,